Aktar minn 90% tan-nies li jgħixu fiż-żona tan-naħa t'isfel ta' Malta iridu li t-tanker tal-ħażna tal-gass tal-Power Station il-ġdida li se jibni il-Gvern jitpoġġa barra mill-port ta' mas-Sindki. U dan minħabba l-periklu li jista' jkun hemm mar-residenti taż-żona f'każ li jinqala inċident. Dan l-istazzjon iddeċida li jistaqsi lis-Sindki ta' Ħalaxa, Marsa Skala, Birżebbuġa, taż-Żurrieq u ta' mas-Sindki x'inhi l-pożizzjoni tagħhom rigward din il-kwistjoni. Wieħed mis-Sindki qal li għadhom ma ddiskutewx il-kwistjoni fih dan il-Kunsill Lokali u dan minkejja li l-proġett se jkun qed jaffettwa direttament il-lokalità tagħhom bħal fil-każ ta' Marsa Skala. Peress li l-esperti qalu illi jekk dan ikun il-barra minħabba l-maltemp u jekk ikun iżjed ta' periklu, jiena safejna fina din fuq l-esperti biex hekk. Mario Kalleja, is-Sindku ta' Marsa Skala, qal ukoll li huwa attenda għal laqgħa pubblika li organizzat il-MEPA u sostna li għalkemm ma jistax jitkellem fisem il-membri l-oħra tal-Kunsill Lokali għaliex ma ddiskutewx il-kwistjoni u personali jaħseb li għandu joqgħod fuq dak li qalu l-esperti matul il-laqgħa. Jiena ma dejtix kunsill li ma nistax nirrispondik. Min-naħa tiegħu Joseph Farrugia, Sindku ta' Birżebbuġa, ma xtaq xi jikkummenta. Is-Sindku ta' Żurrieq Neixis Farrugia ma setax jikkummenta għaliex kien għaddej bi preparamenti għal Malta Eurovision Song Contest. Għalissa jgħid għaddej bil-Festival tal-Eurovision għan fil-Restorsi. Meta kkuntattjajna lis-Sindku Laburista ta' Marsa Xlok Edric Mikallef sostna li huma bħala Kunsill Lokali attendew għal laqgħa pubblika li organizzat il-MEPA u sostna li bħala Kunsill Lokali jaqblu mal-bqija tar-residenti li t-tanker tal-ħażna tal-gass tal-Power Station ikun barra il-port ta' Marsa Xlok. Qal ukoll li fejn jidħlu sitwazzjonijiet simili, il-Kunsill Lokali dejjem iqabbad esperti biex jevalwaw il-kwistjoni b'tali mod li jħarsu l-ġid tar-residenti. Aħna dejjem nqabdu l-konsulenti tagħna jtuna r-rapporti u r-rapporti ngħadduhom il-MEPA lil minnu konċernati, ġifieri kif għamilna qabel. L-Inġinier Arter Ċantar u l-konsulent tal-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlok li qal li f'każ ta' inċident fit-tanker tal-ħażna tal-gass il-pajjiż jista' jitlef il-Power Station jew parti minnha u jista' jkun hemm imwiet jew distruzzjoni. Matul il-laqgħa pubblika u għamel appell qawwi biex il-ħażna tal-gass titpoġġa barra mill-port ta' Marsa Xlok. Biex l-affarijiet biex naħna mill-aħħar ma jisma' dak li għandna ngħidu. Allura bażikament ma jsirx nibgħatu għandu l-affarijiet sew hemmhekk u nidħlu ngħidha. Fl-aħħar nett ħadna l-kumment tas-Sindku ta' Ħalaxa Derina Bela li sostna li l-Gvern għandu jlaqqa lis-Sindki kollha tan-naħa t'isfel ta' Malta biex jiddiskutu dan kollu għaliex qed jingħad ħafna diskors u fil-verità in-nies iridu ċertezza. Il-Gvern għandu jilaqqa l-Kunsilli kollha lokali tan-naħa t'isfel u jispjegalna eżattament ħaġa b'ħaġa x'se jiġri u ma jiġrix. Fost dawk li appellaw għal aktar sigurtà matul il-laqgħa pubblika kien hemm ukoll l-espert barrani tal-kimika Hans Pazman li llum jgħix f'Malta li hu inġinier tal-impjanti li jaħdmu bl-LNG b'40 sena esperjenza f'dan is-settur.